Il-Parlament Ewropew approva bi sħiħ ir-rapport tar-Right to Disconnect imressaq mill-Ewroparlamentari Laburista Elix Agius Saliba dan hekk kif 472 minn 681 membru tal-Parlament Ewropew ivvutaw favur ir-rapport. Dan ifisser li b'mandat ta' 70% tal-Ewroparlamentari dan ir-rapport ser jitlaq quddiem il-Kummissjoni Ewropea sabiex fl-aħħar mill-aħħar dan ikun modi fliġi li minna jibbenefikaw il-ħaddiema Maltin Għawċin u Ewropej. Fl-aħħar mill-aħħar kull stat membru ser ikun qed jagħti din l-obbligazzjoni lil min ħaddem sabiex fil-kuntratti tax-xogħol jiġu negozjati dawn il-klawżoli sabiex jagħtu dan id-dritt b'mod sħiħ lill-ħaddiema tagħna. Sabiex fl-aħħar il-ħaddiema tagħna ma jibqgħux jiġu trattati daqs li kieku kienu xi robots, daqs li kieku kienu xi magni. Huma wkoll ikollhom id-dritt sabiex igawdu b'mod sħiħ il-ħin liberu tagħhom, il-ħin tal-mistrieħ tagħhom. Ħaddiem mistenni ma jibqax obbligat li jwieġeb l-emails u messaġġi relatati ma' xogħol waqt il-ħin liberu tiegħu. Wara dan il-vot l-Ewroparlamentari Agius Saliba appella lill-Kummissjoni Ewropea u lill-Kummissarju għall-Impjiegi u Drittijiet Soċjali Schmidt biex jaġixxu immedjatament u jressaq proposta leġislattiva dwar dan id-dritt.